Il-Gvern ħabbar li se jkun qed isir tisbieħ estensiv fl-iskola primarja ta' Kerċem b'investiment ta' 3 miljun euro. Dan tħabbar mill-Ministru għall-Edukazzjoni Justin Caruana waqt żjara fuq il-post fejn qalet kif dan il-proġett se jinkludi spazji edukattivi moderni u aċċessibbli. F'din il-konferenza tal-aħbarijiet intqal kif din l-iskola inbniet lura fl-1923 u issa se tiġi rranġata għal ħtiġijiet tal-lum. Il-Ministru Justin Caruana qalet kif il-Gvern qiegħed jinvesti madwar 35 miljun euro fit-tisbieħ estensiv f'diversi skejjel f'Għawdex. Apparti dan, il-Ministru Caruana qalet li f'Malta hemm investiment ieħor ta' 50 miljun euro fejn il-Gvern qed jinvesti fis-settur edukattiv fuq livell infrastrutturali. Il-Ministru għall-Edukazzjoni qalet kif dan il-proġett se jinkludi id-disin mill-ġdid tal-ispazji miftuħa u anke ħolqien ta' spazji ġodda għat-tagħlim ta' suġġetti ekstrakurrikulari. Ħankunu qegħdin indirizzaw il-problemi ta' aċċessibilità, bini qadim, servizzi qodma u ħajkonna l-istruttura totalment ġdida. Però fuq kollox ħankunu qegħdin ninvestu wkoll anke fil-faċilitajiet sportivi fejn dan il-ground partikolari ħajjingħata is-service bit-terf kif ukoll anke amenitajiet oħra. Il-Ministru Caruana saħqet ukoll li f'din il-binja se tkun indirizzata l-aċċessibilità sabiex tkun konformi mal-liġi. Il-proġett ser jinkludi wkoll servizzi ġodda fosthom dawk tal-ilma, id-dawl u konnettività tal-internet fost oħrajn. Hawnhekk ġie spjegat li sakemm isiru x-xogħlijiet u anke sabiex ikun evitat kull periklu, it-tagħlim ser jingħata fi klassijiet temporanji f'din l-istess skola. Min-naħa tiegħu il-kap żguttiv tal-Fondazzjoni għall-Iskejjel ta' Għada, Neville Young, qal li dan il-proġett huwa kullana ta' proġetti li qed isiru fl-iskejjel f'pajjiżna. Dan huwa proġett ieħor minn sensiela ta' proġetti li l-Fondazzjoni għall-Iskejjel ta' Għada qed tagħmel li permezz tagħhom qed tagħmel rinnovar u refurbishment mill-ġdid tal-iskejjel eżistenti. Intqal ukoll kif il-kuntratt tal-proġett se jkun ippubblikat fi ftit tal-ġimgħat oħra.